Skont il-liġi Maltija l-pensjoni tal-Istat titnaqqas b'mod parzjali skont is-somma li wieħed jirċievi bħala pensjoni tas-Servizz f'Malta jew barra minn Malta. Iżda skont il-Kummissjoni Ewropea s-sitwazzjoni tmur kontra r-regoli Ewropej li ma jippermettux it-tnaqqis jew sospensjoni ta' benefiċċji. Il-Kummissjoni saret taf bil-ksur ta' liġi mid-diversi petizzjonijiet li tressqu minn Maltin quddiem il-Parlament Ewropew. Fosthom ta' Joseph Caruana, ċittadin Malti li jirċievi pensjoni Ingliża wara li ħadem fl-Ingilterra u għalmenta li l-pensjoni tiegħu tnaqqset illegalment wara li għażel li jirtira f'Malta. Fl-2010 l-Kummissjoni Ewropea ddeċidiet li l-prattiċi Maltin fejn tidħol il-pensjoni tas-Servizzi hija legali u fi frar 2012 il-Kummissjoni talbet lil Malta biex tirranġa l-pożizzjoni tagħha f'dan ir-rigward. Iżda s-sitwazzjoni baqgħet ma solvitx mill-Gvern Malti. U issa Malta tista' tkun obbligata trodd il-miljuni f'arretrati lill aktar minn 6,000 anzjan li ħadem mas-servizzi jew lill-qraba taghhom.